kalmi u sodi inġibu aktar bidliet bis saħħa għak, bis saħħa tal-vot tijak fit-8 ta' ġunju. Dan kien il-messat ċawlini li wassal il prim u meċċej tal-partit laburista Roberta Bela tlita fil u d mill-lisba fħazzabuċ. E kif il-rimarka li 8 ta' ġunju setkun ġurnata biex dak li ksibna jibqa iżdak tal-minek dak miksub il-tiġpruna għal aktar kizbiet. Fil-fat, fil-diskors tijaw, Dr. Abela elenka uħut minn dawn il-kizbiet e kif sostna il l-Partit Laburista jibqa l-Movement tal-Bidla li ġieb bidli soċjali u progressivi. Semma fost l l-emendi fil-liġi tal-IVF li waslu bġaktar personi jisiru ġenituri pajizna stess. Dan fl-imkien ma bidli tfavu personi LGBTIQ, li waslu biex il-lum kullħat jista' l minirit Il-mexxej Laburista semma u koll riformi oħrajn li wetta gvern Laburista bħal l biex personi li kellhom kondizjonijiet mediċi seri setaw s sidin ta' Dan Dam kontrast ma' zminijiet preċedenti fej l-industrija finanzjarja ma' kienix ċatijom s'el finanzjarju fuq propieta. Għamilna skema l-lum għal dawn il-personi fejn il-gvern jitħol garanti għal dawn il-personi u l-lum dik l-aspirazzjoni taħħom edin Sa' l lum kellna 15 il-persona il-li ftaħni l-lum dak il-bib l l skema il-bib ta dar maktar minnek il-bib tal-futur taħħom. Semma u koll l-skema tal-equity sharing. Li tajn l dawk li għoddim realtajiet ta' personi li separaw aktar tard fil-ħajja, il-gverniet jitħol bisħab maħħom biex dini kollom post fejjeċu minħabba li jisir iżjed li jiksbu self il-banek. Il-gvern jitħol maħħom sħab biex jikunu u jishtru l propieta taħħom. Skema, skema tal-equity sharing li minna benefikaw sissa 250 persuna skorruti. Kem biddilna lekk għal pozittif il-ħajja ta' tant persuni f'daw l-axħar snin. U dan kollu tafu bis-saħħa ta' min, bis-saħħa ta' kull wieħed u waħda minnkom. Iva, bis-saħħa tiegħek, bil-vot tiegħek. Il-mexxej tal-Partit Laburista spiegaw wkoll kif it-tim ta' kandidati ġedda f'Ħażebbuċ Idi kompli jibni fuq il-ħafna tajjeb li sar u appella biex il-votanti zebbugġin jivvotaw għal kandidati Labulisti kolla li qed jikkontestaw l-elezzjoni tal-Kunsul Lokali fil-lokalità. Il-Prim Ministru fisser kif fuq in-naħa l-oħra hemm oppożizzjoni li maħnuqa minn establishment konservattiv li titkellem fuq il-gwerra, iżda xogħol il-politiku il laqda li jisma' in-nies u jimplementa. Qed jagħmlu dan biex jipprovaw itelfu lil dan il-moviment imma nagħtikom il-kelma tiegħi Il-sħabi għonek, sħabi kollaw jien, kalmi, kalmi izda soħdi, mela il-għaw il-sejħati għaj, kalmi, ejja nibqaw nid u un-implementaw il-proposti, għaxdan u għal-movement li jemmen f'kull wieħed u minn kon.